Il-Ministru Carmelo Abela ifarfar u dwar id-deputat mexxej Laburista Chris Cardona jinsisti li kulħadd irid jerfa' ir-responsabbiltà. Dan wara li fil-qorti fil-każ tal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia reġa' feċ isem Chris Cardona u l-allegazzjoni serjissima li fuq wieħed mill-mobiles tal-qattila kien hemm in-numru tal-eks Ministru. Hija kwistjoni ta' li hemm il-proċeduri għaddejjin fil-qorti u jiena nippreferi li minflok noqgħod nitkellem fuq ħaġa u oħra nħoss li l-proċeduri għandhom jitħallew, jitlestew u naturalment imbagħad kulħadd jerfa' responsabbiltajiet tiegħu meta l-proċeduri fil-qrati tagħna ikunu konklużi. U fil-waqt li l-Ministru Carmelo Abela jgħid li kulħadd irid iġor ir-responsabbiltà, il-Prim Ministru Robert Abela waqaf il-muta. Għaddew jumejn mix-xhieda li ngħatat fil-qorti dwar id-Deputy Leader Laburista u sa issa il-Prim Ministru għadu ma lissinx kelma waħda. Fid-dawl ta' dan kollu, il-Partit Nazzjonalista qal li huwa fid-dover jagħmel qatt ta' mistoqsijiet lill-Prim Ministru Robert Abela. Fosthom jekk hemm xi patt bejn Robert Abela u Joseph Muscat li jfisser li Chris Cardona ma jitneħħiex minn deputat mexxej tal-Partit Laburista jiġri x'jiġri. Il-Partit Nazzjonalista saqsa wkoll jekk il-Prim Ministru u sejjer min jeddu jitlob lill pulizija tinvestiga bl-aktar mod assolut u immedjat l-allegazzjonijiet kollha li saru fil-qorti, mhux biss fil-konfront ta' Chris Cardona imma anke fil-konfront tal-eks assistent kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta. Intant mistoqsi minn dal-istazzjon dwar x'qed jagħmel il-Gvern biex pajjiżna ma jkunx blacklisted wara r-rapport tal-Manival, Carmelo Abela ma tax eżempju wieħed konkret ta' x'tip ta' azzjoni qed tittieħed. Il-Ministru naqas ukoll milli jwieġeb dwar il-ftehim li għamel il-Prim Ministru Robert Abela waqt iżjara tiegħu fil-Libja.